B'mod konsistenti il-Ministru Konrad Mizzi tul l-aħħar żewġ leġislaturi tpoġġa dejjem il-Prim Ministru Joseph Muscat fit-tmun ta' kważi n-negozjati tal-kuntratti kollha li għamel il-Gvern ma' terzi. Sal-lum dawn in-negozjati għadhom taħt dell tqil minħabba l-mod skandaluż li bih insteraq il-poplu Malti Għawdxi. Min negozjati tal-elettrogas dwar il-power station ta' Dellimara għal beħ tal-isptarijiet pubbliċi lil Vitals, min negozjati dwar l-Ermolta għall-iżvilupp massiġġ tal-Korintia Group, min negozjati dwar l-art taż-żonqor mal-Grupp Sadin u issa l-possibilità kbira ta' manuvrar fil-kuntratt ta' 150 miljun euro għall-iżvilupp tal-inċineratur fil-Matab. Dawn kollu ma' negozjati li għanqlu ħafna suspetti għaliex direttament jew indirettament il-flus u l-assi tal-poplu Malti ntużaw ħażin. Dwar il-kuntratt sigriet li l-Gvern għamel ma' Vitals biex għaddilhom 3 sptarijiet mill-aktar importanti, l-isptar San Luqa, l-isptar Kerin Grek u l-isptar ġenerali ta' Għawdxi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Dalija saħansitra fetaħ kawża biex dawn jintraddu lura lill-poplu Malti u Għawdxi. Mhux biss iżda ta' kuljum qed joħorġu fatti ġodda li litteralment juru li din hija aktar minn dil jinten li għamel il-Gvern, mod partikolari il-Ministru Konrad Mizzi. Bir-raġun kollu li dwar dan id-dil il-kap nazzjonalista dar fuq il-Viċi Prim Ministru Gvern li għandu s-settur tas-saħħa f'idejh u talbu biex jieħu responsabilità f'idejh u jagħti dawn it-3 sptarijiet lura lill-familji Maltin u Għawdxin. Il-ġurnal Il-Mument jgħid li dawn kollha huma negozjati li għanqlu ħafna suspett għaliex direttament jew indirettament il-flus u l-assi tal-poplu Malti intużaw ħażin.